is strong, yes, it remains. Yesterday, today the same. Your everlasting hope. You never change. You are love, you are life. Għaw tiltaqa, għax dem tiġi tara l-xaħat. Ġejna naraw it-tifla tal-ġara tagħna. Kif inhi? Issa ħjar ma hekk kont qed ngħidlu l-Paul kieku taf minn xi xaddietom ma' miskina. Jiena hekk kont qed ngħidlu vera nammira kieku ma kienitx omma bl-insistenza tagħha it-tobba qataw qalbhom minnha. 10 snin. Tista' timmaġina 10 snin tifet 10 snin kellha kondizzjoni daqsxejn komplikata, però fader qatt ma rajt mara tippersisti u tinsisti. Inkredibbli. Bejnietna, ta' mhux ġejt ngħid fuq in-nies blażek imma taf kemm fitta di. Għanna dik anki bżonn tiġi xi minn daqqiet id-dar di jkollha bżonn xi ħaġa, m'għandekx ċans tgħidilha għalek. Għax tibbaża kemm tibqa' titgħidilha. Inti tara fitta. Jiena mhux fitta ngħid imma Ma forsi f'dan il-każ imnalla tkun fitta ta'. Eżatt. Ħanajdlek il-marit irid ifeq lilu nnifsu di jgħidu għat-tobba ma tistax inti jekk tkun marit ma tinvolvix ruħek. Għalhekk qed ngħid. Issa tifla ta' xar snin kif tinvolvi ruħha? Ma tafx tinvolvi ruħha mhux bil-fors. Għalhekk qed ngħid, Paul qed jgħid għax fitta. Jiena nammira għal dik mhux fitta ngħidilha Paul, dik mara li taf fejn tittasal u qed tagħmel minn kollox u t-tobba dik li ammiraw fiha. Ikollok ir-rispett ukoll lejn it-tobba lejn in-nurses dan imsek min jaf kif ħadet il-omra. Jien taf li titkellem hekk għax jiena u naf xi ġifieri u titkun fiha. Ngħidlek forsi t-tobba ma jarawix fit-taġni, jaraw interess ta'. It-tobba jieħdu pjaċir meta il-pazjent jew anke dawk ta' madwaru jieħdu vera interess fil-marda tagħhom u fil-fejqan tagħhom. Jien naħseb jiddependi wkoll il-każ x'inhu, dana setgħu jaraw li dit tifla ta' 10 snin kellha kondizzjoni li għall-bidu laqas kienu jafu eżatt x'inhi, illi kieku għamlu li xi testijiet li għamlula u kieku ma baqgħetx tinsisti, qabel laqas kienu jafu eżatt x'għandha. Forsi x'insistiet omma. Eżatt, dak li qed nipprova nispjega jien. Tkun hekk fil-ħajja biex tirnexxi allura ngħidlek anke Alla ta' meta nitolbu aħna irid jara tal-ispirtu tal-perseveranza li jista' jidher bħala fittaġ qed niffittaħ lil Alla jien ngħidlu tini nerġa' mmur, mhux bħal dik tal-Vanġelu meta Ġesu stess iġib l-eżempju tal-armla illi kellha bżonn li l-imħallef tal-lokal jagħmel ġustizzja magħha u damettajt u qal Ġesu fil-parabola li spjega qalu l-imħallef qal ħanamel ġustizzja magħha ħalli ma toqgħodx tiġi tiksir li rasi. Jiġifieri isu u l-imħallef kienet jara fitta. Imma Ġesu ma rejx fitta, l-imħallef qed jara fitta u anke Ġesu qed jirrakkonta l-istorja qed juri li hija isa fitta tidher fitta. Ma tiġġustifika qed dejjem sens tajjeb imma dak li aħna naraw fit-taġni Ġesu raħ bħala perseveranza u fit-talb meta aħna nitolbu lil Alla Ġesu jrid jara perseveranza għax fil-perseveranza tidher il-fidi. Jien naħseb attitudni u x'fek fader għal xiex, iskop għal xiex qed tagħmilha l-ħaġa l-importanti. Sakemm jiena nibqa' ngħidu tkun magħmula r-rida tiegħek, mhux hekk ħażin li nibqa' ninsisti u nippersisti fit-talb ejja ngħidu pereżempju dina l-omm qed titlob għal din għat-tifla. Ġifiri, barra li persistit ma' tobba, qed titlob, ġifiri, qabel tidħol l-isptar, meta tidħol l-isptar u tkun sejra tara l-binta tgħaddi l-kappella u tgħidu fejja eli. Ġesu jrid li aħna nkunu perseveranti, mhux immur darba ngħidu fejja eli tkun magħmula rida tiegħek u daqshekk, għax inkella ma tidirx il-fidi li jiena immur u nerġa' mmur u nitlob bil-ħerqa u bil-ħrara qed nuri illi jiena verament nemmen li Ġesu jista' jfejja qalbinti. Allura dik li għannis tidher fit-taġni għal Alla tidher perseveranza. U nirrepeti u ngħid illi Alla jrid jara li aħna nkunu perseveranti fit-talb biex jagħtina dak li nitolbu. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jorjhom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma ridx
u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabbel rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal, isimgħu ftit xi jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lil mażulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi?